dak li nagħmlu kull ġimgħa kull nhar ta' Ħadd nsejħulu Ewkaristija, nsejħulha l-ikla tal-mulej u nsejħulha wkoll il-mejda tal-komunjoni. Il-mejda tal-komunjoni. Xi tfisser komunjoni? Unjoni ma'. Komunjoni, unjoni ma'. Għaqda ma' Kristu, komunjoni ma' Kristu u komunjoni wkoll għaqda ma' xulxin. Fl-ewwel Korintin, kapitlu 10, vers 16 naqraw hekk. Il-kalċi tal-barka l-imbirku mhuwiex komunjoni fid-demm tal-Kristu. Il-ħobs li naqsmu mhuwiex komunjoni fil-ġisem tal-Kristu. Fi kliem ieħor, l-Apostlu Pawlu qed jgħidilna u jgħallimna illi il-kies, il-kalċi l-imbirku, l-ħobs li naqsmu huwa mod wieħed li nesprimu l-komunjoni u ngawdu l-komunjoni ma' Kristu u ma' xulxin. Dan huwa l-mod, jiġifieri li ngawdu l-komunjoni, mhux l-uniku mod. Għaliex? Għaliex il-mod li ngawdu komunjoni ma' Kristu huma ħafna u varji. Mhux hekk nsemmilkom xi wħud pereżempju fejn aħna nidħlu u ngawdu komunjoni ma' Kristu. It-talb. Mhux hekk jew le, huwa metodu, huwa mod fejn aħna nkellmu l-mulej u nisimgħu ikellimna, sintendi mhux b'xi viżjoni u immaġinazzjoni imma f'kelmtu. Għandna l-komunjoni. U nistgħu ngħidu li t-talb ċertament huwa wieħed mill-isbaħ metodi li aħna nistgħu nidħlu f'komunjoni ma' Kristu, jew wieħed mill-iktar intimità li nsibu miegħu. F'dak il-mument żgur li għandna l-intimità iktar milli kapaċi ngawdu naħseb jiena ma' xulxin, anke ma' bnedmin oħra, ma' żwieġna, ma' nisa tagħna, ma' tfal tagħna. Huwa mument mill-isbaħ fejn nidħlu ngawdu komunjoni ma' Kristu. Ma nafx, qegħdin taraw it-talb tagħkom ta' kuljum b'dan il-mod? Meta tmur titlob għandek da ħsieb f'moħħok f'dan il-mumenti jien ħangawdi komunjoni ma' Ġesu. Sidi, sintendi, il-komunjoni tagħna dejjem trid tibqa' tkun trinitarjana, imma aħna niffukaw fuq dal-komunjoni. Hija tgawdi għad il-komunjoni wkoll hija issibħina li jew le. Nidħlu pereżempju f'komunjoni ma' Kristu wkoll mod ieħor. Meta l-ħsibijiet tagħna, l-affezzjonijiet tagħna u l-għanijiet tagħna jkunu jixbħu bħal dawk ta' Kristu. Il-ħsieb ta' Ġesu kien li jobdi l-missier. L-għaxqa tiegħu kienet vera li jagħmel l-irida tiegħu, li jagħti glorja l-missier. Biex anke aħna għandna din ix-xewqa kbira fina bħalma kienet ta' Ġesu. Mela meta naħsbu bħal Ġesu, meta nitaxqu b'dak li jitaxxaqu, nkunu f'komunjoni miegħu. It-tielet, ingawdu komunjoni ma' Kristu anke fl-emozzjonijiet tagħna. Fis-sens illi għad ħassejtek imnikket u bkejt meta tara midneb iwebbes qalbu, meta tara ħabib xi li tafu xejn sejjer għat-telfien għall-irda, qatt ma ħassejt dak id-dwejja kbar, Ġesu ħassu wkoll u beka wkoll. Qatt forsi bħal Kristu ma inkorlajt, meta inkorlajt mod ġust meta tara superstizzjoni madwarek, n-nies min jagħtu l-importanza fiċ-ċuċati, Kristu nkorla wkoll, dik il-korla ġusta u qaddisa bħalek u bħali. Sintendi, l-emozzjonijiet tiegħu kienu wisq iktar minn tagħna imma l-istess bħal tagħna wkoll. U allura meta aħna inħossu dak li Kristu ħass, nkunu wkoll qed nidħlu f'komunjoni miegħu. Nsemmu mod ieħor, pereżempju aħna nidħlu wkoll u ngawdu komunjoni ma' Kristu fil-ħafna emil li nagħmlu, fl-azzjonijiet tagħna. Qatt pruvajt tgħallem lil xi ħadd injorant li ma jridx jifhem moħħu magħluq, anke Kristu. F'dan ix-xogħol intaqa' ma' nies hekk li moħħhom magħluq bħalna. Qatt pruvajt treġġa' lura xi ħadd li abbanduna l-fidi, li waqa' lura li rrigressa. Anke Ġesu bħala rajid tajjeb.
jmur jerġa' jfittex dik in-naġa mitlufa biex joħodha lura bħalek u bħali. Qatt tlabt u interċedejt bil-ħrara għal xi ħadd biex jikkonverti jew biex jerġa' lura. Ġesu wkoll ta' kuljum jinterċedi għalina quddiem il-Missier. Attejnt il xi ħadd, servejt il xi ħadd, forsi mhux anke f'dan ingawdu komunjoni ma' dak li jgħix biex jagħmel il-ġid, ma' dak li ġi mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, mela fl-emil tagħna wkoll aħna ngawdu u nesperjenzaw komunjoni ma' Kristu. Nistgħu nsemmu wkoll ħaġa oħra. Il-komunjoni li ngawdu ma' Ġesu Sidna fis-sofferenzi, fin-niket tagħna u anke fil-ferħ. Kristu beka meta miet Lażru, meta ġie tradut ċertament nikket fil-ġnien tal-Ġetsemani. Però Ġesu feraħ ukoll. Żgur li feraħ meta kien jara l-midinbin jindmu, meta kien ifejja ew jara t-tibdil li jġib lil mara bit-tnixxija tad-demm, żgur li Ġesu feraħ. F'daw is-sitwazzjonijiet, meta aħna nkunu mnikta, mimtaqlin u anke ferħanin, nidħlu u ngawdu komunjoni ma' Sidna Ġesu. Lista qasira dina ta' daw nsejħulhom bibien li fihom u minnhom ngħaddu biex nidħlu u ngawdu komunjoni ma' Kristu. Però il-mejda tal-komunjoni, l-ikla tal-mulej, żgur li tippreżenta għandna l-mod li għaddihom u jisboqhom il-koll. Żgur. Il-komunjoni li ruħna tgawdi f'dan il-mument meta bil-fidi tirċievi u tilqa' l-Kristu u tkun aċċettata u milquha minnu hija eqreb aktar vitali u aktar essenzjali minn kull tip ta' komunjoni oħra. Aħsbu għadina u apprezzaw għadina. Aħsbu naqra. Eżempju sempliċi jista' xi ħadd joħodlok dik il-biċċa ħobs li se tiekol u dak li ftit inbit li se tixrob u li se jitlu fik. U minnu fih ħajibda l-proċess ta' diġestjoni u ħajsiru parti minnek dawn. Ħajsiru ħajinbidlu fik. Jista' xi ħadd la darba ħadthom joħodhomlok ma naħsibx. U bl-istess mod ħadd mhu se jerġa' jifred lil dawk li bil-fidi laqgħu fihom il-Ġesu bħala s-Salvatur u l-mulej tal-ħajja tagħhom. Jekk ta' bilħaq inti riċevejt il-Kristu, la l-bnedmin kollha tad-dinja, la d-demonji kollha tal-infern mu ħajrnexxilhom jerġgħu joħorġuh il-barra minnek. Mhux ta' bxejn l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 8 jgħid għax jien ninsab konvint illi la l-mewt, la l-ħajja, la l-anġli, la l-ħakkiema, la l-ħwejjex preżenti, la l-ħwejjex li ġejjin, la s-setat, la l-oli, la l-font u lanqas kwalunkwe ħlieqa oħra ma tkun kapaċi tifridna mill-imħabba t'Alla li hi fi Kristu Ġesu Sidna. L-aħwa gawdu mela din il-komunjoni eċċellenti li għandna permezz tal-ikla tal-mulej. Istmawa fuq kull tip ta' komunjoni oħra mingħajr ovvjament ma tissottovalutaw jew tistraskuraw il-modi l-oħra li semmejna oħrajn li ma semmejniex. Għaliex il-ħobs li se naqsmu ta' bilħaq huwa komunjoni fil-ġisem ta' Kristu. Il-kalċi tal-barka li sembirku ta' bilħaq huwa komunjoni fid-dem ta' Kristu u għall-isbaħ u l-aqwa komunjoni miegħu li huwa kif kantajna ftit ilu l-aħjar u l-isbaħ fost kulħadd. Amen.